Meta kienet jieħu sehem fuq programm ta' diskussjoni, Lorenz Gonzi qal li Malta hija fost l-aqwa fl-Unjoni Ewropea. Żgur li Malta hija fost l-aħjar performers fl-Unjoni Ewropea fuq xogħol, fuq investiment, fuq esportazzjoni. Fi kliem Lorenz Gonzi l-Gvern qed jaqta' l-ħela u dan billi fost l-oħrajn biddel il-bozzozz kollha ta' Kastilja għal dawk Energy Saver. Eżempju, f'Kastilja, wieħed mill-uffiċjali li għandna hemmhekk ħall inizjattiva naturalment bil-koordinazzjoni tal-Principal Permanent Secretary ta' Dr. Grima li jbiddel il-bozzozz kollha l-Energy Saving f'Kastilja. Lorenz Gonzi qal li dawn l-affarijiet iridu jiġu spjegati lill-pubbliku biex juru l-għaqal tal-Gvern preżenti. Nispjegawhom daw imma x'ħadd ma jaf bihom. Inti kont taf pereżempju li f'Kastilja għamilna daw il-bozzozz Energy Saving u taw differenza. Tkellem dwar il-konġestjoni ta' traffiku u ammetta li l-problema l-kbira hija dovuta mhux minħabba tal-linja iżda minħabba pjanar ħażin. Primarjament qal il-Prim Ministru ħafna nies qed ikollhom jistennew sigħat twal fit-traffiku għaliex il-Gvern beda xogħol fuq qatt ta' toroq arterjali fl-istess ħin. Wasalna n-niżla taċ-ċimiterju. Traffiku blokkjat. Saddam għandux jaqsam mal karozzi tal-linja, traffiku blokkjat. Għaliex traffiku blokkjat? Għax għandek it-triq ta' Kunsil tal-Ewropa magħluqa. Minħalluqa sal-Marsa. U ilha magħluqa 3 xhur. U t-traffiku kollu li qabel kien jinżel u jitla minn hemm, issa qed jinżel biċċa sew minnu mit-triq ta' ċimiterju.